kadina blaji tirani meratonia fi sewa adi Mount awini dak li kel tasema li wahadni ma yibnek laziz. Lodwa tajba l-kulħat. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu, tkun ma'kom l-koll. Kemmu sabiħ, kemmu għaziz, illi mad-dawl ta' dil-ġurnata, et nitolbu lill-Alla jdawwa lil-qalbna. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Inti ġejt, imma din trid tkun il-laqa tagħna miegħek. U issa li tħallna f'dan is-santwarju għażiż, waqt li nsellem lilkom li ġejtu mill-qrib u mill-bogħod, imma wkoll dawk in-nies li qegħdin isegwuna, partikolarment dawk li huma l-bogħod minn xtutna u baqgħu jożżu il-fidi Kristjana, il-fidi Nisranija. Nistedinkom biex nidħlu fina nfusna. U l-ewwel ħaġa li nagħmlu meta jien ninduna l-qiegħed quddiem Alla ngħidlu naf kemm tħobbni, naf kemm tieħu ħsiebi, aħfirli. Ħuti, ejjew narfu ħtijiet. Int salvazzjoni għal min jittama fik, mulej ħniena. Intama għal min imut fidejk, Kristu ħniena. Intlena tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Flimkien, glorja l-Alla, floli tas-smewiet. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Roddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbuk mulej għatina li dejjem inġarbu il-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Lena sħiħ jinsab fil-li dejjem naqdu lilek għax minnek jiġina kull ġid bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. Miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Ara, jiġi l-jum, jaqbad qisu forn, u l-kburin kollha u daw kollha li jagħmlu l-ħażen ikunu tiben, u l-jum li ġej qatt jaħraqhom, jgħid il-mulej tal-eżerċti, hekk li ma jħallilhom l-ajr u lanqas fira. Imma likom li tibżgħu minn ismi, titla' x-xemx tal-ġustizzja bis-salvazzjoni fuq ġwejn ħajja. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Salmi sponsorjali, ngħidu flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mill-popli, ngħidu flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mill-popli. Għannu lill-mulej biċ-ċetra u bil-ħlowħa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan, ngħidu flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mill-popli. Ħajrijiet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fija. Ħajċabxbu xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jgħidu bil-ferħ quddiem il-mulej, ngħidu flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mill-popli. Għax il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Ħajjagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa, ngħidu flimkien,
il-mulej jagħmilha mill-popli. Qari mit-tieni Ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, intom stess tafu kif jeħtieġ li timxu fuq l-eżempju tagħna. Aħna ma tażżinniex meta konna fostkom. Il-ħobs li kilna ħadd ma tawulna b'xejn, imma lejl u nar ħdimna u tħabbatna u batejna biex ma nkunu ta' piż għal ħadd minnkom. Imxejna hekk mhux m'għandniex dritt li żommuna intom, imma ridna nagħtukom eżempju biex timxu fuqu. Meta konna fostkom aħna ordnajnilkom li jekk xi ħadd ma jridx jaħdem, dan anqas ma għandu jiekol. Issa aħna smajna li hemm xi wħud fostkom li qegħdin jitgħażlu, mhumiex jaħdmu, imma qed jinħlew fix-xejn. Lil dawn in-nies nordnawlhom u nwissuhom f'isem il-Mulej Ġesu Kristu biex jaħdmu sewwa u għejxienhom jaqalawh. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Halleluja, halleluja, halleluja. Għawu qalbkom u erfaw raskom, għax il-fidwa ta'kom i fil-qrib. Halleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm xi wħud li bdew jgħidu kemm tempju kien imżejjen b'ġebel sabiħ, wotjiet. Iżda Ġesu qalilhom kull ma qegħdin taraw qatt jiġi żmien li ma jibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. Huma staqsewhu qalulu, Mallem, issa dan meta se jiġri? X'se jkun is-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħu? Qalilhom, araw li ma titqarqux. Qatt jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jiena hu u iż-żmien wasal, tmorrux warajhom. Meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiżi, tinħasdux għax jeħtieġ li l-ewwel jiġri dan. Iżda it-tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom, qatt iqum ġens kontra ġens, saltna kontra saltna, l-art titeżżeż bil-kbir, f'ħafna bnadi jkun hemm il-ġuħ u mart li jittieħed u fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Imma qabel da kollu qatt jixtħu jdejhom fuqkom u jippersegwitawkom. Qatt jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfewkom fil-ħabs. Qatt jaħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex intom tkunu tistgħu tagħtu xhieda u żommu sewwa f'moħħkom. Toqgħodux taħsbu minn qabel kif se titkellmu jew kif se tiddefendu ruħkom għax jien nagħtikom kliem u nagħtikom erf kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' la jaqaflu u laqqas imerieħ u jittradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom. Uħudkom, u qrabatkom, u ħbibkom. U l-xi wħud minnkom joqtluhom u kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar issalvaw ħajjitkom.
Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kull meta niġi l-quddies, kull meta nitlob u kull meta nisma' Vanġelu, l-istess messaġġ irid ikun kelma ta' kuraġġ. Kieku jsaqsuna u jgħidulna Vanġelu, xi tfisser il-kelma Evangeljon? Bxara tajba. Indunajtu kemm il-Vanġelu tal-lum huwa terribbli. Huwa mod li ġalek taħseb għal x'in tiġi darek mal-ħajt. Imma fl-istess ħin il-Vanġelu tal-lum u l-ewwel qari tal-profeta l-aħħar żewġ sentenzi huma sentenzi ta' kuraġġ. Taqtax qalbek, għamel kuraġġ, tant li jgħidlek għax issa din il-kelma se tolqot lilek għax il-ġust jgħix u sallu għax jgħid minkejja li qed taraw da kollu jekk intom iżommu sħiħ sal-aħħar issalvaw ħajjitkom. Issa difen tolqotna. Li tolqotni mill-qrib għax jien naqta' qalbi. U bħali hawn minnkom u ħafna oħrajn. Meta bniedem ikun bata jew għadda minn esperjenza ta' prova u ta' tbatija, faċilment jitlu fil-fiduċja. Bit-tentazzjoni li jitla fil-fiduċja fih innifsu u bil-gwaj li jitla fil-fiduċja falla. Jitla fil-fiduċja falla. Interessanti. U allura dil-kelma qed ngħidilkom kelma ta' kuraġġ biex ħadd minna ma jaqta' qalbu minn Alla. Xi fisser? Illi kollha nistgħu ngħaddu mill-eżami, jiġifieri nissuperawh. Illi ħadd minna ma jintilef. Illi kulħadd jista' jġib riżultat tajjeb. Dak ir-riżultat li aħna lkoll nistennew. U għalhekk ħammorru ftit tal-Vanġelu u l-ewwel qari tal-lum għax huma prezzjużi. Ġesu qiegħed fit-tempju u jgħid fisem dawk in-nies qalu dan qed jidej żgur. Għax qalilhom ara t-tempju u dawk kienu kburin għax kienu diġà waqqawulhom u dak kien it-tieni wieħed. Tempju kbir. Qallhom ħarsu leħ mhux se jibqa' ġebla fuq oħra. U jiftaħ storja bit-tlet realtajiet. Kif se nindunaw li se jwaqqolna t-tempju? Kif se nindunaw li aħna nistgħu neħilsu mir-Rumani, il-pagani? Kif? Ekku tiġi dik li hija il-ġrajja li seħħet immedjatament imma Ġesu qed jgħidilna anke fi żmienkom. Ħafna mill-kliem li smajna llum tgħid imma Ġesu kien jaf x'se jgħaddi il-bniedem tal-2025. Interessanti. Prezzjuża. Tinsewx min qed jikteb ġi Malta. Tinsewx din. Aħna sejrin l-aħħar tant li bħallum 15 inkunu bdejna sena ġdida. Il-ħadd li ġej Kristu Re, imbagħad jibda l-avvent. U allura dan l-aħħar qari li se nisimgħu huwa dwar l-eskata. Kelma Griega li tfisser l-aħħar ħwejjeġ. L-aħħar ħwejjeġ. Mhux kull ma huwa fl-aħħar, mhux kull ma jintemm se jispiċċa n-nisrani u dik id-differenza. Ħammorru bil-mod. Aħna kieku ngħidulu Ġesu tina sinjal li ħataqbad gwerra hemmhekk, tina sinjal li se jkun hawn pandemija. Tina sinjal illi l-vulkan u l-art se jiteżżu u l-baħar jibla l-art. Tina sinjal għalmenu GPS biex ma nersqux lem. U jgħidilna l-ewwel ħaġa se jkun hemm min ifixkilkom. U minn dawn għandna kemm trid. Kemm trid. Inta għadek tmur il-Knisja, arada bla qbud din. Inta għadek temmel l-mejtin iqumu l-Kristu xoxta. Inta għadek tmur tapinu, ara din. Intom għadkom temmnu hekk, tanna n-niet,
U Ġesu jgħid, tmorrux warajhom. Dawk in-nies li qegħdin ifixklukom, li qegħdin itelfukom, u x'itelfuna? Milli jkollna l-paċi f'qalbna, u l-paċi f'qalbna men tiġi mill-verità. Kull bniedem jista' jasal għall-verità għax il-bambin żejjinna b'intelliġenza, tagħna r-ruħ, u mhux biss tagħna rieda, u bir-rieda jien nista' niddeċiedi tajjeb jew ħażin, jalla niddeċidu tajjeb. U mbagħad jgħid, x'intaraw it-taqlib fil-pajjiżi, tinħasdux. X'in tisimgħu min jitkellem fuq gwerer, tinħasdux. Imma jasal it-tmiem. Mhux dak il-ħin. U jkompli jgħid dik il-profezija, għad iqum ġens kontra ġens, saltna kontra saltna. Issa, ħanimxu bil-mod. Il-profezija immedjata seħħet 40 sena biss wara l-mewt ta' Ġesu. Dawk in-nies li ħafna minnhom kienu semgħuh, li kienu rawh u għajtu salbu salbu, raw dak il-kliem qed iseħħ għax it-tempju tagħhom qaċtuh s'isfel, baqa' biss il-wailing wall min imur illum fejn jibku il-ħajt tal-biki, imma qatt ma reġa' nbena. Il-profezija ta' Ġesu seħħet meta l-imperatur Titu attakka u ġab fix-xejn kaxkar dak it-tempju biex taxxa illum fuq l-ispjanata tat-tempju bnewlhom il-moskea. U għalhekk il-Lut u l-Musulmani għalihom kien tempju li ħadd ma jista' għalih. Il-faċċata kienet tad-deb. Hemm il-qaddis tal-qaddisin, x'inti tgħid? Imma dak li qal Ġesu seħħ. U mbagħad madwarkom se tgħaddu mill-provi. Għax qed jgħidulhom? Għax in-nies li għalihom qed jikteb San Luqa tagħna l-Evanġelisti u l-istorja tal-Knisja, Vanġelu u l-Atti tal-Apostli San Luqa, irrakkonta anke l-ġrajja ta' Pawlu Malta. San Luqa kien qed jara n-nies ibatu. Ir-reliġjon tagħna ma bdietx. Il-Ġudej Kristjani, aħna nsejħulhom dawk li kienu ta' reliġjon Ġudajka u saru ta' Kristu, dawk kienu qed ibatu. U għalhekk barra li se jkun hemm f'ħafna bnadi il-ġuħ, il-mart li jittieħed u fis-sema araw il-klima kif ħawadnija. Donnu qed ikellimna llum, imma mbagħad il-kuntest tiegħu qatt jixtħu idejhom fuqkom. U intom tagħtu xhieda. Għandna rakkonti tal-ewwel u t-tieni seklu u t-tielet qabel sejrin għal martirju, il-kuraġġ li kien ikollhom dawk iż-żgħażagħ. X'għandek f'dik il-ħorġa? Qed inġorri l-kelma talla. Għalhekk ħad titlef ħajtek. Iva, jien nagħti xhieda, jien sibt l-imħabba. Araw quddiem il-bullying reliġjuż tal-lum. Għad imiddu idejhom fuqkom, għad jippersegwitawkom, għad jagħmlu dil forma ta' bullying fuq l-insara, għad jagħmlu kull forma ta' persekuzzjoni. Bħalissa l-Papa dejjem jitlob f'nofsinhar kull nhar ta' ħadd għan Niġerja sejjer il-Knisja u joqtluk, ħireġ mit-tempju għax tgħid int Nisrani. Dan mhux affarijiet li għadda żmienhom, għaddejjem minnhom iż-żgħażagħ tagħna. Dawk li jridu jidħlu għal żwieġ Nisrani, dawk li jipprofessaw ruhom li jiena ma nsraqx, jiena ma noqtolx, jiena gburi li jien Nisrani, jiena ma nidejx, jiena gburi li jien Nisrani, jiena għandi l-valuri biex tagħti xhieda u x'ħanejdu. Konfondix. Jiddefendik Alla bl-Ispirtu Santu. U għalhekk meta t-tifel jiġi jgħidlek jien ma rridx naf bi knisja, taġġielx. Jien ma nemminx fit-tqarbin, jien ma nemminx fil-qrar. Isemgħu xejdlek, imminti taġġielx għax aħna l-sinna jitkellem qabel ikellimna l-Ispirtu u jgħid u żommu sewwa f'moħħkom se tgħidu l-żwieġkom, il-lulietkom, il-ġenituri tagħkom, lis-saċerdot se tgħidulu jekk għandkom bżonn titkellmu. Toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruhkom. Le. Jien nagħtikom kliem, jien nagħtikom erf kontra dawn in-nies. Tant ara r-riżultat. Illi xin jitilqu ommi kellha raġun. Missier, dakinhar tħaqt bejk, dakinhar għaddejtek biżmien. Immissa li għadda żmien qed ngħid missierek kemm kellu raġun meta qalli fuq Alla.
ibni, iftaħ għajnejk. U mhux hekk biss jitradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom. Jista' jkollok il-żewġek li ġiew ħa is-sagrament ta' żwieġ u wieħed li jħobbok u jirrispettak. U mbagħad fejn jidħol Alla jagħmel bil-maqlub. Jitradukom il-ġenituri, ħudkom, rabatkom, ħbibkom. Il-xi wħud minnkom joqtluhom m'hemmx għalfejn ir-rajfil tan-Niġerja kemm hawn nies feruti minħabba l-sin in-nies. Kemm hemm nies illi jinmarrattom f'kundizzjoni ta' depressjoni għax ma qatx attent se ngħid. Mhux biex niżbaljaw għax nidow u dda fuq is-social media galor. Immintom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Taqtgħux qalbkom. Meta intom tkunu qegħdin tagħmlu t-tajjeb u jmerukom u jobodukom u jeskludukom għax jien il-mara ma nibdiliex, għax jien il-żewġi ma nibdlux, għax jien ħajja ma noqtoliex, għax jien bniedem anzjan nibqa' nirrispettaw u nħobbu, għax jien il-ħajja, għax jien ir-rispett, għax jien tiegħi taħaddieħor, mhux se noqgħod ngħid għal dak li għandha dik u dawk li għandhom dawk. Jien jekk joboduni minħabba f'ismek nista' mmur ejwa ngħid minn barra imma minn ġewwa fil-paċi. U dak li importa. U tagħlaq l-aħħar kelma tal-ewwel qari u nispiċċa b'tal-Vanġelu isemgħu kemm qawwija. Jgħid hekk. Min qed jagħmel il-ħażen u jiftaħar bil-ħażen dak bħat-tiben dak il-lumem jaqbad u ma jibqa' xejn. Isimgħu ta' jgħid il-mulej tal-eżerċti dawk li qed jagħmlu ħażen u dawn żdiedu u jiftaħru bil-ħażin, disgrazzjatament nista' nkun jien mu qed ngħid għal ħadd. Il-ħażen dawk ħajkunu bħat-tiben. Il-jum ġej għad jaħraqhom u jien ma ngħidx għada rok maħruqin mill-lum. Għax tmur tpoġġi rasek fuq l-imħadda u tgħid qed ngħix l-infern mill-lum għax jien ma għamilx is-sewwa, jien stajt nagħmel it-tajjeb u qed nagħmel il-ħażin. Jien stajt ma nagħtix fastidju l-ħaddieħor qed infarrak il-ħaddieħor. Araw il-kelma talla li lilek tagħmellek kuraġġ dawk bħat-tiben taqtax qalbek għax la jibqalhom erq u laqqas jibqalhom fera. Imma għalikom aħna minn aħna ċċebittikka, għalikom aħna minn aħna. Intom li tibżgħu minn ismi, l-isem talla, li ġibu rispett lil Alla. Ħatitla x-xemx tal-ġustizzja u s-salvazzjoni fuq ġwen ħajja kemm sabiħa. U l-aħħar kelma, il-Vanġelu kien drammatiku, imma l-aħħar kelmi jadin nara, jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar. Mhux tibda ismi fuq ir-reġistru tal-Magħmudija u daqshekk abandonship, la jeżisti ħadd, la jeżisti talb, la jeżisti Alla, jeżisti but, jeżistu 4 ijiem, ħadd ma maru ġie, x'nemmen fil-mejtin, x'nisma' l-quddiesa għall-mejtin, dawk ħmerijiet, mhux hekk nisimgħu aħna. U Ġesu qed jgħidlek, mhux kif tibda ma kif tispiċċa. Mhux kif tibda ma kif tkompli ma' Alla u tispiċċa. U x'ħajkun ir-riżultat? Intom li tibqgħu sħaħ sal-aħħar. Minkejja li għaddejna mill-pandemija, minkejja li għaddejna mill-mart, minkejja li konna se nerqu, minkejja tant tribulazzjonijiet, minkejja dak kollu li qed jiġri, jekk iżommu sħaħ sal-aħħar, taqtgħux qalbkom issalvaw. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini talla. Imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġini sar bniedem.
salbuha lina, bata taħt Ponzju Pilatu, mitu difnuh, fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier, għandu jerġa' jiġi fil-glorja, jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u meġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u tkellem fom il-profeti, Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet. Kemm għandna x'ngħidu grazzi lill-Alla meta tisma' kelma li tiftaħlek għajnejk. Ġesu ma jridx joqgħod idur mal-lewża u jgħidilna ħaġa biex imbagħad insibu oħra. Ġesu kien l-istess, kien lest li joboduh, joqtluh, jisalbuh. Basta l-verità. U din tittamlilna kuraġġ, nitolbu l-Ispirtu Santu issa. Nitolbu bil-qalb għall-Papa li jun jagħmel ħafna ġejt. Imma anke l-Papa huwa approvat. U nitolbu biex il-bambini teħsaħtu l-għajnuna, id-den il-qawwa tal-Ispirtu. Nitolbu għall-isqof tagħna Anton. Nitolbu wkoll waqt li qed infakru il-15 l-anniversarju mill-mewt ta' dak li kien ir-raj spiritwali l-isqof Nikol Kawki li għal 35 sena ħabna, dedika ħajtu, mexxina, ħab dan is-santwarju u kiteb fuq il-ġrajja tal-Madonna ta' Pino. Hekk nitolbu lil-mulej għall-Knisja kollha l-aktar dawk li se jippritkaw illum. Nitlob għalik li qed tħabbat wiċċek mal-mart. Għalik li tista' tgħaddi minn mart terminali. Għalik li tiġi s-santwarju biex tfieq l-aktar bil-qrar. Għalik li l-Madonna ġabitek hawnhekk biex ma tibqax taqliba l-żewġek, biex ma tibqax taqliba l-martek. Għalina s-saċerdoti biex nkunu lejali, sinċira quddiem Alla skont il-qalb talla. Tolbu għal min tilef il-xi ħadd ta' għażiż. Għal dawk il-babies fosthom 2 li qegħdin l-Ingilterra. Għal dik il-mara li tixtieq ikollha wild. Għal min m'għandux min jitlob għalih. Għal min ġie hawnhekk ħdejn il-Madonna u ma qalax dak li talab. Nitolbu l-mulej jibatilna xita fejjida u fuqta biex ħartna ma tċaħħadniex mill-frott tagħha. Nitolbu. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Nfakkarkom illi illum fid-djoċesi tagħna qed nagħmlu jum il-karità. L-isqof batilna l-envelop tal-karità dawk li qegħdin fil-parroċċi ħoduhom fil-parroċċi. Din il-ġabra għaliex il-Knisja f'Għawdex fadlilha d-dar Giuseppa De Bono, fadlilha l-Arka, fadlilha d-dar tal-Anzjani, fadlilha l-formazzjoni. U ħafna karità li tagħmel bil-moħħbi għal min jiġi jħabbat il-bieb tal-Karitas Djoċesana. Kulħadd jgħin kif jista'. Il-qadan il-ħobs mulej, il-qada l-inbi, il-qadi l-ġurnata, ferud bati. Il-ħajja tana. Imbira kint mulej Alla tal-ħolqien kollu fi tubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbira kint mulej Alla tal-ħolqien kollu fi tubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja xogħol il-bniedem minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Għatina mulej is-sagrifiċċju li qed nofrulek jaqlalna l-grazzja
li qatt ma nitradixxu l-verità u bekk niksbu lejna issa u dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem kullimkien inroddulek ħaj. Nafu li għall-glorja tiegħek bla qies twiżen lilna bnedmin dajfa, tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dajfa tagħna. Bekk inti tader, inti tħenn għal min jintilef u mnejn ikun ġarrab it-telfien twassallu int it-tannieqa tas-salvazzjoni għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaruku bil-qalb intennulek qaddis. Osanna fl-oli tas-smewien. Mbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewien. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata mir-rajjibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Attenti kif ħanwieġbu għax hemm is-sigriet wara l-konsagrazzjoni l-kelma li se ngħidu issa tifhmu x'ngħidu nistennewk bil-wifqa. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru inxandru bil-fer. Nistennewk għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna nieħdu sem il-ġisem mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun, l-isqof tagħna, Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Josephine Spiteri, il-mejtin tal-familja Spiteri, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom, Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk kien sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Veru li Ġesu se jerġa' jiġi, it-tieni miġja tiegħu, imma Ġesu ġie jagħtaw fl-Ewkaristija nagħmlu l-qalb u ntennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Tiġi saltna, ikun li tridin fis-sema kif fl-ard, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubin bħalma naħfru minnu ħati għalin, iddaħħalniex fit-tiġrin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull xorta ta' nkwiet,
aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U lej Ġesu dak li l-apostli qed tgħidu dal-għodu lilna. Inħallilkom is-sliem. Natikom il-paċi tiegħi. Tħarix lejn nobietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek hawn rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija sliem u laqda li trid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l xulxejn. Sa nistgħu nibqgħu bil-wieqfa sal-ħin ta' tqarbin, nqasam il-ħobs tal-Ewkaristija biex inkunu nistgħu nirċievu u bil-qalb ngħidu ħaruf talla. ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jien dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf u lejl.
Ejju issa nagħmlu ftit skiet biex ħadd minna ma jinfixel, biex ħadd minna ma jaqta' qalbu. Issa li għandna l-Ġesu fl-Ewkaristija. O Ġesu sagramentat, kollok ħnina u karità, il-lerwieħ tal-purgatorju, taffilhom mill-pwini, eħlishom min-nar, ħudhom il-ġenna miegħek biex igawduk fl-eternità. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fil-paċi. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fil-paċi. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fil-paċi. Amen. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagramenti mqaddes, nitolbuk biex da s-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu li ilna ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna huwa dejjem ta' ferħa għalina. Konsolazzjoni kbira nilqgħukom fis-santwarju. Jekk hawn minnkom irid jidħol wara, ħalli nkunu nistgħu nitolbu, naf li jkun hawn min irid jippreżenta trabi, naf li jkun hawn min għandu xi anniversarju, naf li jkun hawn nies li għandhom bżonn grazzja partikolari, jiena nidħol fil-kappella. Tistgħu tiġu hemmhekk magħna u nkomplu t-talb biex nilbħu l-indulġenza tal-ġublew ta' din is-sena, tinsewx Knisja Ġubilari. Ukoll infakkarkom li bħallum ġimgħa Kristu Re l-isqof jixtieq li ninġabru familja waħda. Għażel ta' Pinu ħalli nkunu nistgħu nagħmlu l-ġublew flimkien miegħu, ngħaddu mill-bieb tal-grazzja. U mbagħad fil-5 ta' wara nofsinhar, wara pellegrinaġġ li jitlaq nejn is-siġra, it-tarf ta' fejn hemm propju dik il-mixja l-aħħar biċċa tas-santwarju nagħmluha fit-talb lejn is-santwarju, mbagħad fil-5 il-qudiesa jekk it-temp ikun jippermetti ssir barra, jekk le kollox isir hawnhekk fis-santwarju. Hekk inħeġġukom ħafna biex inżommu l-post nadif, dejjem naħsbu ftit kmieni għall-qudiesa u dejjem nersqu kemm jista' jkun l-artal ħalli min jasal ftit wara dejjem isib il-post. Nirringrazzja lis-sisters u l-fathers li jtuna servizz imprezzabbli hawnhekk is-santwarju. U intom ukoll hekk nistgħu verament nilqgħu l xulxejn ħanibnu familja. Tant li l-isqof tagħna bħal bieraħ 15 fid-29 ta' Novembru se jiġi hawnhekk u jagħmel qudiesa li fiha r-rettur, il-kollaboratur, is-sisters, nkunu nistgħu nibdew uffiċjalment fit-talb u nixtieq li tiġu titolbu magħna intom li tkunu hawnhekk. It-tliet Ave Marijiet se nitlob għal bżonnijiet tagħkom, dawk li tilfu xi ħadd għażiż. Għandna żewġ saċerdoti importanti nitolbu għalihom, jaħdmu hawnhekk fis-santwarju. Bħalissa għandhom bżonn it-talb u l-għajnuna, hekk importanti li spiritwalment inkunu maqudin u nitolbu għal xulxin. Intom ħerġin. Hemm Francesco Pio Attart li għandu l-ktieb tal-Isqof Kawkib pubblikaw issa feluq il-15-il sena. €20 soft cover u hardbound €30. Tajjeb il-lillu lidna djar tagħna dar-raj spiritwali nindunaw x'ħallilna u x'għamel għalina. U għalhekk żgur li f'dil qudiesa min jista' ktieb huwa rigal prezzjuż anke biex tagħtih xi ħadd fil-miliet, tgħaddih xi ħadd li japprezzah, imma biex ngħadduh ukoll il-ġenerazzjoni ta' wrajna. Grazzi u nitolbu għal xulxejn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iben, l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulejnija, il-birkiti fost il-nisa, il-bira il-front tal-ġuffija Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulejnija, il-birkiti fost il-nisa, il-bira il-front tal-ġuffija Ġesu. Fost il-nisa, il-bira kif frott
Nselmula vuċi waħda fl-imkien. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Slima liko, Verġni mqazza, int li dert lil Bernardina, ġewwa l-grotta min tal-Urd biex imħabtek turina. Ave, Ave.